David Tejk urtatu l-verità u spiċċa jeddet lil-One News blibel dan wara li din il-kamra tal-aħbarijiet b'mod fatwal irrapportat kif Tejk beda bit-tentattiv li jilħaq ftehim mad-Dipartiment tat-Taxxa biex iħallas il-VAT dovut wara li diġà kien inkixef li ma ħallasx aktar minn kwart ta' miljun euro VAT dovuta lill-Istat. Il-ġimgħa l-oħra Times velat li Vanilla Telecoms, kumpanija tat-telekomunikazzjoni li tagħha Tejk huwa shareholder waħdu, ma ħallsitx ħlasijiet relatati ma' VAT u li jmorru lura għal numru ta' snin li jammontaw għal 233,515 euro. B'kollox b'interessi u ħlasijiet f'penali, Tejk ma ħallasx ftit aktar minn 270,000 euro. B'hekk permezz ta' din l-aħbar, David Tejk jingħaqad mawċuh prominenti oħrajn mill-Partit Nazzjonalista fosthom il-kap innifsu Bernard Grech u wieħed mill-ewlenin li poġġihem Jason Azzopardi. Bernard Grech kien investigat minn istituzzjoni ta' kontra l-frodi fit-taxxa wara li nstabu numru ta' irregolaritajiet u ġie ordnat ħallas 17,000 euro f'pendenzi ma' tal-VAT. Dan fil-waqt li l-kap stess kien ħallas ma' 30,000 euro f'ħlasijiet f'taxxa pendenti li tmur lura snin twal. Huwa kien għamel dan wara li kien wera l-interess tiegħu li jikkontesta għall-kariga ta' kap tal-Partit Nazzjonalista. L-erba ħareġ li David Tejk spiċċa laħaq il-ftehim mad-Dipartiment tat-Taxxa biex iħallas il-pendenzi li għandu fl-istess jum li fih kellu jidher quddiem il-qorti hekk kif kien ser jitressaq b'ċitazzjoni. Madankollu l-każ spiċċa waqa' wara li ntlaħaq dan il-ftehim, iżda l-istess deputat li ġmielu jħamba anke waqt il-protesti ta' Repubblika u Occupy Justice favur il-libertà tal-ġurnalisti li jirrapurtaw mingħajr ma jkunu medda b'każijiet legali. Issa ħareġ jippoppa sidru fuq Facebook jgħid li ser jiftaħ libell kontra l-Kamra tal-Aħbarijiet ta' Wan. Iżda jgħid xejt u jagħmel x'jagħmel David Tejk, Wan News ser jibqa' jesponi l-fatti kollha mingħajr biża u b'rispett lejn l-udjenza li għandu u li skont l-aħħar stħarriġ tal-Awtorità tax-Xandir frankament tisbuq bil-bosta dik li għandu l-istazzjon tal-Partit Nazzjonalista fejn Tejk kien jagħmel il-programmi jipritka fuq il-korrettezza.